Freli bit-tema Malta flimkien fiż-Żejtun li għalija attendit folla sabiħa, il-Prim Ministru Robert Abela tenna l-importanza tal-vot nhar is-26 ta' Marzu sabiex pajjiżna jibqa' mixi l-qudiem lejn aktar prosperità. Dan hekk kif tenna li xejn ma hu garantit u li f'din it-taqtija li se taffettwa l-futur ta' pajjiżna kollox se jibda minn xejn b'xejn. Il-Prim Ministru rrimarka wkoll il-kuntatt kontinwu man-nies u rispons tagħhom għal proposti tal-Partit Laburista tul din il-kampanja elettorali. Semma fost oħrajn il-proposta ta' tnaqqis fil-corporate tax rate, il-garanzija tfal, l-allokazzjoni ta' 700 miljun euro l-aktar spazju ħodor u ħafna iktar. Sostna kif dawn huma kollha proposti mingħajr termini u kundizzjonijiet b'differenza għal dak tal-Partit Nazzjonalista. Dr. Abela semma wkoll il-proposta ta' traħis fit-taxxa li se tħalli medja ta' 300 euro fil-bwiet tan-nies għal kontrarju ta' dik tal-Partit Nazzjonalista li biha 96% tan-nies se jmorru minn taħt biha. Il-Prim Ministru aċċenna wkoll għall-isfidi li qed jaffaċċja pajjiżna f'kuntest ta' dak anke li għaddej fl-Ukrajna u bekk l-importanza li l-Partit Laburista jerġa' jingħata l-fiduċja sabiex ikompli jmexxi lil pajjiż għaliex hu l-unika partit li għandu kredibilità fit-tmexxija. Madankollu kien hawn lil Dr. Abela reġgħu tenna l-importanza tal-vot sabiex dawn il-proposti kollha jiġu implementati. Fosthom dik li se twessa s-servizzi tal-IVF biex skont il-weda tal-Prim Ministru fl-ewwel mill-ġurnata tiġi attwata. Bekk quddiem merħba sabiħa, il-Prim Ministru tenna li għandu bżonn il-poplu miegħu hekk kif fadal biss ftit jiem għas-26 ta' Marzu. Qatt ma ngħid lin-nies m'għandhomx raġun, jien dejjem ngħid lin-nies għandhom raġun. U għalhekk li rridu nibqgħu nisimgħu, nindirizzaw ir-realtajiet tan-nies. Fejn ma smajniex biżżejjed, irridu nibqgħu nisimgħu iżjed u nofru is-soluzzjonijiet.